Għar-raba sena konsekuttiva ġie organizzat Jumpstart Film Festival, attività organizzata minn Aġenzija Żgħażagħ f'kollaborazzjoni mad-Direttorat tal-Programm STEM u VET fil-Ministeru għall-Edukazzjoni. Il-festival laqa' studenti bejn id-9 u 11 sena minn diversi scale sekondarji f'pajjiżna flimkien ma' professjonisti mid-dinja tal-film u l-arti audiovisiva. L-istudenti kellhom l-opportunità jesprimu ruħhom mod kreattiv u tekniku u ħadmu fuq produzzjonijiet oriġinali akkumpanjati minn mentors u filmmakers stabiliti u preżentaw il-ħidma tagħhom quddiem udjenza. Preżenti għal dan l-avveniment kien hemm is-Segretarju Parlamentari Kita Tsopparitanti li sostna kif Aġenzija Żgħażagħ qed toffri spazji fejn iż-żgħażagħ jistgħu jesprimu kreattività tagħhom. Nagħtu opportunità liż-żgħażagħ tagħna ikomplu jesprimu l-idejat permezz tal-kreattività u l-arti tagħhom, imma wkoll qegħdin intuhom qed nesponuhom għad-dinja industrija ferm importanti tal-films. Min-naħa tagħha l-kap eżekuttiv ta' Aġenzija Żgħażagħ Mirjam Tewma qalet kif dan il-festival mhux biss jgħin lill-istudenti biex jtejbu l-ħiliet tagħhom iżda jagħtihom l-opportunità jiltaqgħu ma' professjonisti tal-industrija u jarfu opportunitajiet ġodda ta' studju. Matul din l-attività l-istudenti setgħu jieħdu sehem f'diversi intervisti ma' rappreżentanti mill-industrija tal-films kif ukoll diskussjonijiet dwar il-futur tal-arti awdjoviżiva f'Malta.